Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Ninsabu eżies fit-tielet ħadd tal-Avvent. Propju f'dan il-ħatt il-Knisja tuża il-kulur roża, il-kulur ta' tluħ ix-xemx biex tfakkarna li il-jum ta' salvazzjoni tagħna, il-jum ta' twelid ta' Kristu huwa fil-qrib. U għalhekk tistedinna biex inħejju ruħna ħalli nilqgħuh bil-ferħ. Jew għalhekk kif nagħmlu kull nhar ta' Sibt nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal benefatturi ħajjin u mejtin u skont dawk l-intenzjonijiet li tpoġġew matul din il-ġimgħa jew dawk il-persuni li talbuna biex nitolbu għalihom. Ejjew nitolbu ħalli l-koll kemm huma kull wieħed u waħda minna iħoss tassew il-ferħ tal-preżenza ta' Alla f'ħajtu. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Int il-mibgħut tal-Missier mulej ħniena. Int li sirt bniedem bħalna fil-ġuf tal-Verġin imbierka, Kristu ħniena. Mulej int il-ferħ, il-paċi u s-sliem ta' dawk kollha li jilqgħuk, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti taf bliema fedeltà il-poplu tiegħek qiegħed jistenna l-festa tal-miliet. Atina nitolbuk li sseħħilna naslu għallena bla qies li jinġarbu fit-twelid ta' Sidna u li qalb ferħana niċċelebrawh dejjem b'solennità qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. Ħajjifirħu d-deżert u l-art maħruqa, ħajjifraħ ix-xari u jwarrad, ħajwarrad parranġiż, ħatifraħ fuq li tifraħ taqbes u tanni. Sebħ il-Libanu jingħata lilha, il-ġmiel tal-Karmel u ta' Saron, qed jaraw is-seb tal-mulej, il-ġmiel ta' Alla tagħna. Qawwu l-idej mitruħa, saħħu l-irkubtejn imrieda, ejdu lil dawk qalbhom imbeżza, għamlu l-ħila, la tibżgħux. Araw, Alla tagħkom ġej jitħallas, il-ħlas ta' Alla wasal. U stess ġej biex isalvakom. Imbagħad jinfetħu għajnejn l-omja, jinfetħu idnejn it-torox. Imbagħad it-sob jaqbes bħala żiela u l-sin l-imbikma jinħal bil-ferħ. Jerġgħu lura l-mifdijin u jidħlu f'Sion jgħajtu bil-ferħ. Il-ferħ ta' dejjem fuq rashom. Il-ferħ u lena jiksbu u jgħibu swiet il-qalb bil-krib. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr l-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Ejja mulej ħas-salvana. Ejja mulej ħas-salvana. Il-mulej jżomm kelmtu għal dejjem, jagħmel ħaq lill-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej jeħles lill-imjasrin, ngħidu flimkien. Il-mulej jiftaħ għajnejn l-omja, il-mulej jerfa' lill-milwijin, il-mulej jħobb lill-ġusti, il-mulej ħares lill-barranin, ngħidu flimkien. Il-mulej ħas-salvana. U iżomm lill-iltim u lill-armla, imma li ħżiena jħarbtilhom triqathom. Il-mulej jisaltan għal dejjem, Alla tiegħek Sion minn nisel għal nisel, ngħidu flimkien. Ejja mulej ħas-salvana. Qari mill-ittra ta' San Ġagbu Apostlu,
Ħuti, stabru, sa ma jasal il-mulej. Ara, il-bidwi joqgħod b'sabar kbir jistenna l-frott għażiż tal-art. Sa ma jieħu x-xita bikrija u mwahra. Stabru intom ukoll, qawwu qalbkom, għax il-miġġa tal-mulej fil-qrib. Gergrux kontra xulxin ħuti, biex ma tkunux iġġudikati. Araw, li mħallef qiegħed hawn quddiem il-bieb. Bħal eżempju ta' dbatija u sabar, ħuti, ħudu l-profeti li tkellmu f'isem il-mulej. Il-kelma tal-mulej, nroddu ħajja. Jekk jogħġobkom qumu bil-wieqfa l-Evanġelu. Alleluja. L-Ispirtu ta' Sidi l-mulej fuqi, għax il-mulej ikkonsagrani biex nwassal il-bxara tajba l-fqajrin. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġwanni li kien fil-ħabs sema bl-emejjel tal-Messija u bata għandu 2 mid-dixxipli tiegħu u qallu: Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħadd ieħor. Ġesu jieġeb u qalilhom: Morru, għatu lil Ġwanni l-aħbar ta' dak li qegħdin tisimgħu u taraw. Il-omja jaraw, it-sopop jimxu, il-lebrużi jifiequ, it-torox jisimgħu, il-mejtin iqumu, l-Evanġelju jixxandar lill-foqra. Ħini ju min ma jitfixkielx minħabba fija. Meta dawk telqu, Ġesu qabad ikellem lin-nies fuq Ġwanni: X'eħriġtu taraw fid-deżert? Għasba tixxejjer mar-rieħ? X'eħriġtu taraw? Raġel li jibes fejn? Dawk li jilbsu fejn fil-palazzi ta' slaten issibuhom. Mela x'eħriġtu taraw? Profeta? Iva ngħidilkom, anzi, xi ħaġa iżjed minn profeta. Dan hu li fuqu hemm miktub: Ara, jiena nibgħat qablek il-ħabbar tiegħi biex iħejjilek triqtek quddiemek. Tassew ngħidilkom li fost uliet in-nisa ħadd ma qam akbar minn Ġwanni l-Battista. Madankollu li żar wieħed fis-saltna tas-smewwiet huwa akbar minnu. Il-kelma tal-mulej. Interessanti jeżies kif il-Vanġelu u l-qari tal-lum jitlaq b'mistoqsija li San Ġwan jagħmel lil Ġesu. Ma setax jagħmel ilu wiċċ imwiċċ għax kien maqful il-ħabs. Imma minn hemmhekk jibgħatu jistaqsi: Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew il-ħadd ieħor? Morru għatu lil Ġwanni. X'jgħid Ġesu? Dak li qegħdin tisimgħu u taraw. L-omja jaraw, it-sopop jimxu, it-torox jisemgħu, il-Vanġelu jixxandar il-foqra. F'kelma waħda, inti huwa is-Salvatur. Inti huwa dak li twassal il-ferħ veru.
din hija l-mistoqsija li jiena u int għandi nagħmel. Ma nafx intbaħtux bil-kelmiet tal-versett ta' qabel dan il-Vanġelu meħudin propju mill-tħabbira tal-profeta Iżajija li ħabbar Iżajija dejjem il-Kristu bħala l-persuna li ġġib il-paċi, iġġib l-ordni fejn kien hemm id-diżordni. U s-sentenza tal-Vanġelu tal-versett qiegħda propju hekk. L-Ispirtu ta' Sidi l-Mulej fuqi għax hu ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin. Din is-sentenza eżies hija applikata u sseħħ fil-qofol tagħha fi Kristu. Infatti nafu kif fil-Magħmudija ta' Kristu meta Ġwanni jammet lil Kristu jinżel fuq b'forma ta' ħamiema l-Ispirtu Santu. Imbagħad jgħid jiena ġejt ikkonsagrat u ikkonsagrani. Xi tfisser ikkonsagrat? Ikkonsagrat tfisser li inti ġejt midlug biż-żejt u dik id-dilka turi li inti minti taħat għajr ta' Alla. Inti dik il-persuna, il-Mulej Ġiswa dik il-persuna li il-Misser Etern bat fid-dinja biex iġib il-ferħ, is-salvazzjoni. Tantu hekk li imbagħad jgħid biex inwassal bxara tajba lil-fqajrin. Il-kelma Vanġelu dik li tfisser aħbar tajba. U allura meta id-dixxipli ta' Ġwanni lil Ġesu jagħmlulu din il-mistoqsija, inti huwa dak il-Messija il-mibgħut, Ġesu ma jgħidilhomx iva, imma jgħidilhom morru għejdu lil Ġwanni dak li qegħdin taraw. Morru għejdu lil Ġwanni dak li smajtu. Il-kelma li qed tisimgħu li jiena qiegħed inxandar. Għaliex? Għaliex il-preżenza ta' Alla tidher mill-opri tiegħu, mill-opri ta' jdejh. U għalhekk dan il-ħatt il-ferħ il-Knisja eżies tistedinna nifirħu għal żewġ affarijiet importanti u li tajjeb li nifhmuhom. L-ewwel qabel kollox, il-Mulej ġej biex jiftaħ għajnejn il-għomja. Il-Mulej ġej biex lili fil-ħajja tiegħi fejn hemm id-dlam jiftaħ li għajnejja. U nkun bniedem l-kapaċi li naraf dak li lili jagħmel lil ġid minn dak li lili jagħmel lil ħsara. Biex ma nkunx miexi aħna x'ngħidu dieħel ġo ħajt ma jafx fejn hu miexi. Il-kelma ta' Ġesu eżies għal min jinqaħħa tiftaħlu għajnejh, tmexxih. It-sopop jimxu, il-lebrużi jifiequ, it-sopop li jiena nkun kapaċi nimxi, interraq. Intom araw ftit. Meta wieħed iħossu ma jiflaħx, jew mimli b'salt inkwiet, l-ewwel kelma li tgħid tgħid. Marrit nara lil ħadd, marrit immur imkien, ħanoqgħod maqfula u ġodari. Il-kelma tal-Mulej ġejja għalina biex aħna nqumu u nimxu. Nagħmlu l-kuraġġ. Il-kelma ta' Alla tfarraġ. Il-kelma ta' Alla tagħti l-qawwa. Il-kelma ta' Alla terfek mill-waqat tiegħek. Il-lebrużi. Fil-Bibja propju il-lebruż huwa simbolu ta' dak li huwa midneb ta' dnub.
il-mulej ġej biex jaħfer id-dnub tiegħi. Kbir kemm hu kbir, għamilt x'għamilt, il-ħniena u l-imħabba ta' Alla hija ikbar mid-dnub tiegħi. Mela altru li għandna biex nifirħu. Għalhekk għandna nifirħu, għax dan huwa l-akbar rigal. Il-mulej bil-kelma tiegħu lest li jaħfer in-nuqqas ta' ħila tiegħi. Lest li jerġa' jqajjimni. Lest li jneħħi minn fuqi il-għama, id-dalma li fija inġarrab fil-ħajja tiegħi ta' kuljum. Però hemm xi ħaġa oħra sabiħa iżjes li lilna għandha timlina bil-ferħ. Mela l-ewwel waħda proprju din, dak li ħajamel il-mulej miegħi u miegħek. Taqtax qalbek. Il-mulej ġej mhux biex jikkundanna jew biex jara id-difetti tagħna, imma ġej biex fejn hemm id-difetti isewwihom. Ġej biex jerfana, ġej biex jaħfrilna. Imma għandna x'nifirħu ħafna aktar iżjes, għax dawn il-kelmiet l-ispirtu tal-mulej fuqi dawn nistgħu ngħiduhom ukoll u napplikawhom għalina. Għaliex aħna wkoll fil-magħmudija tagħna l-ispirtu tal-mulej ġie fuqna u fil-magħmudija tagħna ġejna kkonsagrati u jiena u int aħna mela ulied ta' Alla, ulied maħbubin ta' Alla, u la aħna ta' Alla, Alla tagħna wkoll din il-missjoni sabiħa. U x'inhi din il-missjoni sabiħa li jafdalna l-mulej? Hija l-istess missjoni ta' ibnu. Li fejn inkunu aħna inxandru b'xara tajba. Kemm għandna bżonn persuni li jxandru b'xara tajba, li minn fommhom joħroġ kliem ta' kuraġġ, minn fommhom joħroġ kliem ta' maħfra, li minn fommhom joħroġ kliem li jidderjeġi l-bniedem li jkun qiegħed jiżbalja. Iveżjes, din hija l-missjoni tan-nisrani, ta' dak li huwa ta' Kristu, ta' dak li huwa konsagrat biż-żejt qaddejs. Aħna tal-mulej u l-mulej qed jibatna biex dak li huwa għamel magħna aħna nagħmluh lill-oħrajn, lil xulxin. Ejjew nitolbuh din il-grazzja, dan ir-rigal tal-miliet. Li aħna nkunu tassew persuni li fejn immorru, fejn ngħaddu, infejqu u mhux nikkundannaw in-nies. B'dak li nagħmel jiena nġib il-paċi u mhux il-firda. Dak li nagħmel jiena nerfa' qalb muġuwa u mhux nikkundanna. Ejjew nitolbuh din il-grazzja. Biex waqt li aħna nemmnu u nilmħu dak li hu qed jagħmel magħna, aħna nkunu wkoll kapaċi nagħmluh ma' xulxin bil-qawwa tal-Ispirtu li aħna irċevejna. Nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnisser mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn miet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja
li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra tad-dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Llum il-liturġija tistedinna biex nifirħu għaliex il-mulej ġej fostna biex jimlina bil-ferħ tiegħu. Nitolbuh u ngħidulu Ġesu ferħ tagħna ismana, Ġesu ferħ tagħna ismana. Nitolbu biex il-Knisja tkompli bil-ħidma tagħha li twassal il-ferħ tal-Vanġelu lill-bnedmin kollha. Nitolbu dawwa l-għajnejn il-mexxejja tal-ġnus sabiex jaħdmu għal paċi fid-dinja, speċjalment fl-Ukranja, għal waqfien mill-gwerra. Nitolbu għati lilna hawnhekk miġbura il-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek biex bil-ħajja tagħna aħna wkoll nuru li s-saltna tiegħek tinsab fostna blopri ta' imħabba ta' bejnietna. Nitolbu f'dan iż-żmien tal-Avvent ħadkun għalina il-Verġni Mqazza Marija l-Għalliema tal-ħajja biex bħala aħna nisimgħu nilqgħu u ngħixu l-kelma li l-Knisja tħabbrilna. Nitolbu fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' talbna mulej u għatina l-Ispirtu tiegħek sabiex nissel f'qalbna il-ferħ tas-salvazzjoni u tama ċerta fik int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li ma nonqsu qatt nofrulek bil-qima dan is-sagrifiċċju li bih jiġġedded il-misteru qaddis li jint waqqaft u b'qawwa kbira tseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom nerfgħu lubna il-fuq niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus Siedna. Lilu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom l-Om Verġni jistennietu u kabbritu bl-akbar għoża. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u orieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir. Għalhekk mal-anġel qaddisin kollha aħna ntennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżixt, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola tas-smewijiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-oli tas-smewijiet. Qaddis tassew int mulej inti l-għajn ta' kull qudussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti
bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġarad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu biex tiġi fostna tassew is-salvazzjoni ta' Alla. U din tiġi jeżjes meta aħna l-koll namlu l-opri ta' Ġesu, infejqu lil xulxin bil-kliem, nejnu lil xulxin, narfu il-dak li ju muġuħ, abbandonat, mensi. Ejjew nitolbu biex tassew is-saltna ta' Alla tiġi fostna u nejdu: missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina.
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Qarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Il-mulej ġież jiet fina. Ejjew noqogħdu ftit momenti fiskiet u nitkellmu miegħu, nirringrazzjawh tal-li hu għoġbu jiġi fina biex propju jerfana, ifejja il-mart tagħna, ineħħi id-dnub tagħna biex jimla il-qalbna bil-ferħ u l-paċi tiegħu. Nitolbu mulej il-ħnina tiegħek biex b'din l-għajnuna qaddisa li ħadna ninħelsu minn ħtijietna u nitħejjew tajjeb għal festa li ġejja bi Kristu Siedna. Nagħmlilkom xi avviżi, nixtieq infakkarkom l-ewwel qabel kollox li għadu kemm ġie ppubblikat il-kalendarju tas-santwarju, kalendarju tas-sena d-dieħla li fih issibu
L-attivitajiet li jsiru f'dan is-santwarju huwa kalendarju li qiegħed ifakkar ukoll il-miġja, infatti huwa mimli ritratti tal-kulur bil-miġja tal-Papa li jagħmel hawnhekk fis-santwarju tagħna. Dan tistgħu takkwistawh mis-souvenir shop tas-santwarju. Imbagħad nhar it-tlieta 13 ta' Diċembru mhux biss hija l-festa tar-Repubblika, imma hija wkoll il-festa ta' dan is-santwarju. Għaliex nhar it-tlieta jaħbad l-anniversarju, il-91 anniversarju mill-konsagrazzjoni ta' dan it-tempju. Minn meta s-santwarju tal-Madonna ta' Pinu tlesta mill-bini tiegħu u ġie ikkonsagrat biex ikun għalina id-dar ta' Alla. Għalhekk inħeġġiġkom biex fl-għaxija tiġu għall-quddiesa fis-6:30 ta' filgħaxija. It-tlieta wkoll inħeġġu l-dawk li huma f'saħħithom biex imorru jagħmlu qatt sabiħ ta' karità. Imorru jagħtu id-dem. Dan tistgħu tagħmluh fil-Berġa tax-Xewkija bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Kif qegħdin taraw fl-artal tal-ġenb bdiet tiżejjen għax dak huwa t-tiżjien veru is-siġra li hemm fuq l-artal tal-ġenb, is-siġra tal-karità. Inħeġġukom biex iġġibu l-oġġetti tal-ikel biex nagħtuhom lill-familji li huma fil-bżonn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Jew ngħidu 3 Ava Marijiet u nitolbu lill-Omna Marija biex taqlalna l-grazzja ħalli anke fl-Ukranja tieqaf il-gwerra biex jintlaħaq ftehim tant mixtieq. U għalhekk ngħidu Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.